L-FIAU implementat il-pjantazzjoni kollu fuq medda ta' 6 xhur sabiex issa l-Kummissjoni Ewropea u l-Awtorità Bankarja Ewropea jinsabu kuntenti bil-progress u t-tibdil drastiku li l-FIAU għamlet. Id-direttur tal-FIAU Kienet Farrugia spjega kif l-FIAU żviluppat sistema teknoloġika ġdida u sit elettroniku li fih tkun tista' tiddaħħal l-informazzjoni miksuba mingħand l-operaturi u aġenziji oħrajn sabiex is-sistema tkun tista' tagħmel l-assessjar tar-riskju u bekk ikunu identifikati fejn hemm probabbiltajiet ta' operazzjonijiet kriminali. L-FIAU imbagħad fuq dak l-assessjar tagħmel is-supervizjoni li wkoll ġiet imsaħħa permezz ta' strateġija ġdida. Farrugia stqarr li ġiet imsaħħa wkoll il-governanza u l-infurzar, inizjattivi li diġa qed iħallu l-frott. Diġa beda jidher ir-riżultat, jiġifieri anke wieħed jara l-multi li ħarġet l-FIAU fil-2019 biżna 3 miljuni ġiġa in terms ta' multi. Ħriġna wkoll mhux biss multi, jiġifieri qed nitolbu subject persons biex ituna action plans, ituna x'qegħdin jagħmlu, nitolbu anke biex ituna follow-up actions u anke external opinions mingħand xi ħadd indipendenti biex jikkonferma dak li qed jagħmlu huwa ma' dak li aħna qbilna. Saħaq li dan ma kienx ikun possibbli kieku ma sarx investiment qawwi fuq ir-riżors uman tal-unit. Sqar li trasformazzjoni saret f'6 xhur u li għalkemm il-parti analitika ma kienitx kritikata mill-ebda istituzzjoni, xorta waħda qed isir tibdila l-aħjar ukoll sabiex dejjem jitjib l-operat. Farrugia stqarr kif il-Gvern jidher li huwa impenjat f'din il-ġlieda kontra l-kriminalità finanzjarja hekk kif qed jinvesti iżjed fl-FIAU. Insibu support mill-Ministeru tal-Finanzi in terms ta' funding, jiġifieri jekk wieħed jara l-budget tal-FIAU fit-2017 kien ta' miljun, fl-2018 prattikament tal-10 miljuni, kiber baxar darbit. Ġifieri dak l-investiment qed isir biex aħna nsaħħu l-ġlieda, ikun iktar intelligenza, nkunu nistgħu ngħaddu iktar rapporti ta' kwalità lill-pulizija biex bekk aħna nkunu nistgħu nieħdu azzjoni kontra dawk li ma jkunux ikunu qegħdin jiksru l-liġi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.